Għal darb'oħra l-gvern qed iservi ta' spalla għal bdiewa u r-raħala Maltin Wawċin. Dan hekk kif tħabbret skema ta' 3 miljun euro sabiex tittaffa żieda fl-ispejjeż tal-produzzjoni agrikola kawża tal-impatt li qed tħalli l-gwerra fl-Ukrajna. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Agrikoltura s-Sajt u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo li spjega li din l-għajnuna se tkun immirata sabiex il-bdiewa jkunu jistgħu jixtru l-fertilizzanti li huma neċessarji għar-raba tagħhom. L-għajnuna se tkun qed tingħata f'forma ta' vouchers li jistgħu jintużaw mill-bdiewa għax-xiri tal-fertilizzanti. Id-direttur tal-Aġenzija għall Pagamenti Agrikoli u Rurali, Luisa Formosa, qalet li l-Aġenzija ħarġet sejħa l-interess sabiex sidien ta' stabbilimenti li jbijaw il-fertilizzanti ikunu jistgħu jissieħbu f'din l-iskema. Fil-fatt, il-vouchers li se jintbagħtu lill-bdiewa fil-ġimgħat li ġejjin se jkunu jistgħu jissarfu biss fi stabbilimenti tal-imnut identifikati. Il-Ministru Anton Refalo fakkar li din ma kienitx l-unika għajnuna li ta' dan il-gvern f'dan il-qasam u qal li l-bdiewa għandhom ċans sa' Diċembru sabiex jisarfu dawn il-vouchers. Palma minna fix-xhur li għaddew fejn aħna tajna diversi skemi u miżuri li l-bdiewa sajjida u raħala tagħna fosthom insemmi waħda importanti il-Price Stabilization Scheme. Aħna sejrin nħorġu skema oħra illi hija ta' mhux inqas minn 3 miljun euro tkopri sal-aħħar ta' Diċembru fejn aħna l-bdiewa tagħna minħabba li l-prezz tal-fertilizzant ola qegħdin aħna nkopru differenza bejn li kien u bejn li hu sabiex bekk aħna nkomplu nsaħħu dan is-settur tant importanti u nagħtuh il-fiduċja li verament jixraqlu. Ġi spjegat ukoll li din l-iskema se sservi ta' għajnuna ulterjuri għal bdiewa li diġà qed jibbenefikaw minn skemi nazzjonali oħrajn maħruġa f'dawn l-aħħar xhur.